Lejn l-aħħar ta' dan ix-xahar 37 wirja ta' lob tan-nar se jixelu ismewiet f'erba' lieli differenti għat-19 l-edizzjoni tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar. Fil-festival se jipparteċipaw 6 kumplessi tan-nar barranin illi ġejjin mill-Ingilterra, Franza, l-Ukrajna, l-Iżvizzera u l-Italja. Flimkien ma' dawn se tieħu sehem il-Kamra tan-Nar ta' Sant'Andrija ta' Ħalluqa li hija l-unika għaqda lokali li tinsab fil-lista tal-parteċipanti. Dan il-festival pirotekniku sar avveniment stabbilit fil-kalendarju annwali, mistenni mid-dilettanti tan-nar lokali u anke mill-barranin. Festival li ilu jiġi preżentat mill-bidu tal-millenju u li tul is-snin ħafna drabi kien marbut ma' ċelebrazzjonijiet tal-ewwel ta' Mejju, ċelebrazzjonijiet li din is-sena ma setgħux isiru minħabba l-pandemija. L-ewwel wirja tal-Festival Internazzjonali tal-Lob tan-Nar se tkun il-ġimgħa 24 ta' Lulju fix-Xara Għawdex, bil-bqija tal-programmi kompli Malta, it-tnejn 27 u l-erba' 29 ta' Lulju fl-Imqabba. Il-wirja finali se tkun fil-Port il-Kbir nhar il-ġimgħa 7 ta' Awwissu. Intant tħabbar ukoll li s-sena d-dieħla se jsir f'Malta is-Simpożju Internazzjonali tal-Lob tan-Nar.